Bonġu tfal, illum se nkunu qegħdin nagħmlu lezzjoni ta' kitba qasira bil-Malti u se nkunu qegħdin nitgħallmu kif nagħmlu kif niktbu avviż. Din hija xi ħaġa li għamiltu anke fis-snin ta' qabel u llum se nkomplu nispjegaw daqsxejn dan l-avviż x'inhu huwa u kif nistgħu niktbu avviż tajjeb bil-Malti. Qabel nibda l-lezzjoni jiena, nixtieqkom ftit fuq karta tiktbu daqsxejn x'jiġi f'raskom kull darba illi intom taraw il-kelma avviż. Xifakkarkom meta taraw il-kelma avviż? Minn fejn joħroġ avviż? Għalfejn jinkitbu l-avvizi eżattament u x'jkun fihom? Żgur mhux forsi illi kollha kemm intom ħabbattu wiċċkom ma' xi avviż. Żgur il rajtu xi avviż jew inkella qrajtu jew irċevejtu xi avviż. Biss mill-iskola tagħna joħorġu sensiera ta' avviżi matul il-ġranet, eh? U intom tkunu tistgħu taqraw dawk l-avviżi u tagħtuhom anke lill-ġenituri biex jaraw x'attivitajiet ikunu qegħdin jiġu organizzati fl-iskola. Mela, aħsbu daqsxejn, tistgħu tagħmlu pawża lil dan il-video, dan il-filmat, sakemm tkunu tistgħu tikdbu daqsxejn idejat dwar x'jiġi f'raskom kull darba li intom taraw il-kelma avviż. Qabel ma nispjegalkom jiena. Mela, għamlu ftit din il-pawża ħalli tkunu tistgħu tgħidu li ftit xi kliem jiġikom f'raskom marbuta ma' din il-kelma, ma' dan il-ġeneru ta' kitba. Ok, s'dan it-tant jiena se nimxi għal l-slide li jmiss. U fis-slide li jmiss, nixtieq nfakkarkom daqsxejn l-avviżi x'inhuma. L-ewwel nett, l-avviż joħroġ minn xi organizzazzjoni ħafna drabi, palma huwa l-kunsill lokali tar-raħal tiegħek, palma hija l-iskola pereżempju, palma huwa xi klabb tal-futbol jew xi attivitajiet oħrajn. Kull organizzazzjoni torganizza n-numru ta' attivitajiet. Għal daqstantu kien hemm il-bżonn illi tinforma lill-udjenza tagħha b'dawn l-attivitajiet. Pereżempju, jekk aħna l-iskola se norganizzaw xi attività marbuta ma' Pink October fejn ħajinġabru donazzjonijiet, allura tiriet joħroġ avviż lill-ġenituri. Jekk pereżempju il-kunsill lokali tar-raħal tiegħek se jorganizza ġurnata fejn se jibda jinġabar skart partikolari, pereżempju fejn fina skart organiku midjar, fiġurnata irid importanti jinforma lir-residenti tiegħu. U jrid jagħmel dan permezz ta' avviż. Jekk il-kunsill lokali se jorganizza xi attivitajiet marbutin ma' ir-raħal tiegħu, pereżempju Birgu Fest, tajjeb, irid bil-fors jinforma lir-residenti tiegħu. Issa, kif se nkun naf illi għamilt avviż tajjeb? Mela, se nikteb min qed jibgħat l-avviż. L-ewwel nett l-avviż qatt ma tiktbu int. Jien ma nibdix l-avviż billi ngħid jien se norganizza. L-avviż ma joħroġ minni, l-avviż joħroġ mill-organizzazzjoni. Pereżempju, l-iskola primarja tal-Birgu għandha pjaċir torganizza. Jew inkella, il-kunsill lokali tal-Birgu għandu pjaċir jorganizza. Jew pereżempju il-klabb tal-futbol tal-Birgu għandu pjaċir jorganizza. Mela mhux jiena qed norganizza, imma min se jikteb se jkun qed jikteb f'isem organizzazzjoni. Se niżel l-iskop tal-avviż, jekk se tiġi organizzata attività, x'inhu l-iskop tagħha? Jekk ħanamlu Pink October, x'inhu huwa l-iskop tiegħu? Mhux ovvja biex infakru persuni illi għaddew mill-kanċer, pereżempju, ta' dejjem irid ikun hemm din l-attività dan l-iskop ma' kull attività. Se niddeskrivi l-attivitajiet importanti ħafna. Se niżel id-dettalji kollha li hemm bżonn, pereżempju il-ħin meta ħan organizzawa, id-data, il-post, min se jkunu l-mistednin, dawn huma kollha affarijiet illi jridu jidħlu ġo avviż. Finalment se nispjega min huma l-mistednin. Jiġifieri jekk jiena se organizza attività fejn se nistieden tfal ġol fil-librerija pubblika ħalli jkunu jistgħu jiltaqgħu ma' xi atturi, ma' awturi, skużawni. Allura l-udjenza tiegħi hija t-tfal. Jien se nkun qed nistieden lit-tfal għal dik l-attività. Issa, jekk indawwar daqsxejn l-slide hawnhekk għandi tliet tipi ta' attività ta' avviżi diversi illi ħarġu minn organizzazzjonijiet differenti. Pereżempju, l-ewwel wieħed joħroġ mill-kunsill avviż dwar il-boros il-ħodor.
Għanaqra l-kom bitċa. Dawm daw jitqasmu f'kull dar fiż-żejtun minna r-sibt 24 ta' ġunju. Tistaw tiġbru boros bil-kupun tal-Kunsill biss. Mill-erba' 5 ta' Lulju sas-sibt 8 ta' Lulju 2017 bejn id-disa u l-11 nofs. Ġibu magħkom il-karta tal-identità. Ninfurmawkom li din id-darba dawn ikopru bejn it-30 ta' Ġunju u l-aħħar ta' Diċembru 2017, grazzi. Mela innutaw kemm hemm ħinijiet. Hemm il-ħinijiet, hemm id-dati x'għandhom jagħmlu l-mistednin. Mill-liema organizzazzjoni ġi organizzat dan l-avviż, huma kollha bil-forsi jkunu involuti fl-avviż tiegħek miktuba. It-tieni wieħed tan-nofs. Il-Kunsill Lokali ta' Birżebbuġa jixtieq jafżal ir-residenti li għandhom il-karta tal-identità fuq Birżebbuġa u li għandhom il-fuq minn 55 sena li ser jagħti s-servizz tat-titqiba tal-vaksin tal-influenza. Dawn kollha interessati huma mitluba li jagħmlu kuntatt mal-uffiċċju tal-Kunsill Lokali minn nhar it-tnejn 10 ta' Settembru sa nhar il-ħamis 27 ta' Settembru 2018. Again, huwa avviż maħruġ mill-Kunsill Lokali ta' Birżebbuġa id-darba. Fit-tielet wieħed, dak huwa avviż li ħareġ mill-iskola, kulleġġ San Injazzju Primarja Luqa. Ġi tal-lejn sqallija se jagħmlu visit daw, se jagħmlu se jorganizzaw btala żgħira l-sqallija. Nhar it-tlieta 23 ta' Wissu, hemm il-prezzijiet ara adulti 139 euro, żgħażagħ bejn 14 sa 24 sena ħajħallsu 92 euro, imba tfal minn 4 snin sa 13-il sena ħajħallsu 69 euro. Hemm ukoll xi deskrizzjoni tal-attivitajiet, pereżempju, vjaġġ bil-katamaran Jean de la Valette, coach komda li tkun managġata kollha, żjara f'kantina fejn jinħadem l-imbit, eskursjoni lejn villaġġ barokk, passeġġata maċ-ċentru storiku, ikla stil sqalli, ta' dawk huma kollha attivitajiet li se jiġu organizzati matul din il-ġita li hemm fi sqallija. Okay? Dawk huma tliet eżempji ta' avviżi maħruġin minn organizzazzjonijiet differenti. Tajjeb, issa. Jiena hawnhekk li ħanagħmel se naqralkom eżempju ta' avviż illi ktibt jiena. Minn ġo dan l-avviż imbagħad ħanikdbu l-avviż tagħna. Intom tistgħu issegwu biss issa, għax it-tfal ta' klassi ma kitbuħx ma segwew biss, tajjeb? Ovvjament jiena dejjem nieħu l-idejat minn it-tfal, però segwew biss, jiġifieri ħadd ma kiteb wieħed ġdid mill-bidu, nikdbu wieħed ġdid mill-bidu dal-waqt. Mela, jekk nibdew l-avviż tiegħi, ħanaqra l-ewwel ftit hemm xi kliem bil-kulur. U ir-raġuni għalfejn qegħdin bil-kulur għax nixtieq nitkellem daqsxejn dwarhom mhux ħażin. Mela. Il-Kunsill tal-Ktieb Malti għandu l-pjaċir jistieden li t-tfal kollha tal-iskejjel primarji madwar Malta u Għawdex biex jattendu għal bukfer li se tiġi organizzata b'mod speċjali għat tfal tal-etajiet bejn 5 u 11-il sena biex jisiru iżjed iħobbu l-qari tal-kodba bil-Malti. Mela, dik ir-roża l-ewwel waħda, il-Kunsill tal-Ktieb Malti qed turik minn fejn inħareġ l-avviż. Min hija l-organizzazzjoni illi kitbet dan l-avviż? Il-Kunsill tal-Ktieb Malti. Għandu pjaċir jistieden l-itfal kollha tal-iskola primarji il-ħamra qed tispjegalek dan l-avviż għal min huwa indirizzat. Min hija l-udjenza li hemm bżonn li taqrah dan l-avviż? F'dan il-każ l-avviż huwa tfal, mhux għalija li jiena kbir imma għat-tfal. Madwar Malta u Għawdex biex jattendu għal bukfer li se tiġi organizzata b'mod speċjali għat-tfal. Din il-kelma bukfer hija l-isem ta' l-attività li ħa tiġi organizzata mill-Kunsill tal-Ktieb Malti. Issa, tal-etajiet bejn 5 u 11-il sena biex isiru iżjed iħobbu l-qari tal-kodba bil-Malti. L-oranġo huwa l-iskop. Għalfejn se jmorru l-bukfer it-tfal, x'inhu huwa l-iskop? Biex jaħlu tliet sigħat minn ħajjithom? Le. Ir-raġuni għalfejn nixtieq nissieden l-itfal għall-bukfer huwa minħabba l-fatt li nixtieqhom iħobbu l-qari tal-kodba bil-Malti. Dak huwa l-iskop. What is the aim of this activity? X'inhu huwa l-iskop? X'inhu huwa l-għan ta' din l-attività? Minn erba' affarijiet. Min qed jorganizza? Għal min qed jorganizza? Xi sima l-attività? X'inhu huwa l-iskop tal-attività? Issa, ħanimxi għal-imis.
Mela, it-tfal ikollhom iċ-ċans biex jażlu xi wħud mill-kotba bil-Malti li se jkun hemm u jingħataw il-ħin biex jaqraw dawn il-kotba qabel ma jixtru. It-tfal jistgħu wkoll jiltaqgħu mal-awturi tal-kotba bil-Malti kif ukoll jagħmluhom diversi mistoqsijiet sabiex ikollhom iżjed tagħrif dwar x'jaħsbu l-awturi qabel ma jibdew jiktbu l-istejjer. Hawnhekk f'dawn iż-żewġ paragrafi jiena għandi deskrizzjoni ta' l-attivitajiet. Fl-ewwel paragrafu qed nispjega li t-tfal se jkollhom ċans jaqraw qabel ma jixtru l-kotba. Fit-tieni paragrafu qed nispjega li t-tfal jistgħu jiltaqgħu mal-awturi u saħansitra jagħmluhom mistoqsijiet dwar il-proċess tal-kitba u il-pubblikazzjoni tal-ktieb. Mela jiena spjegajt l-attivitajiet se jkunu importanti li tagħmlu aktar minn waħda, għamlu tnejn. U pruvaw b'xi mod jew ieħor orbtuhom ma' xulxin. Ħalli inti jkollok flow sabiħa fl-avviż tiegħek. Nixtieq niġbed l-attenzjoni illi l-avviż ma jiġi jkun iktar minn 60 kelma u kull ma jkollok inti huwa paragrafu wieħed mhux bħal tiegħi illi għandi iktar minn paragrafu wieħed. Mela hawnhekk għandi deskrizzjoni tal-attivitajiet. Issa. Il-book fair se ssir nhar il-Ħadd 26 ta' Marzu fis-seba' ta' filgħaxija ġewwa ċ-ċentru tal-Kunsill tal-Ktieb Malti. It-tfal kollha ta' bejn il-5 snin u 11 sena huma mistednin biex ikunu magħna. Il-ħamra qed ittik id-data ta' meta l-attivitajiet se jsiru. Ir-roża qed ittik il-ħin ta' meta se ssir l-attività fis-seba' ta' filgħaxija. L-Oranġo, il-ċentru tal-Kunsill tal-Ktieb Malti, qed jispjegalek fejn se ssir, jiġifieri il-post fejn se ssir l-attività. Il-Bluna qed terġa' tagħmel referenza għall-udjenza minni. It-tfal kollha ta' bejn il-5 snin u 11 sena huma mistednin biex ikunu magħna. Mela allura dawk it-tfal għandhom jikkunsidraw din l-attività u għaldaqstant għandhom jaqraw dan l-avviż. Ok? Mela f'din il-paġna jien għandi miktub id-data bl-aħmar, il-ħin bil-roża, il-post bl-oranġo u bil-blu tirreferi għall-mistedni minn se jkunu. Alright? Mela, suppost għandha tispjegalkom dik mhux ħażin dan l-avviż x'għandu jkollu. Issa, jien matul il-ġimgħa illi għaddiet jiena qrajt kapitlu minn ktieb il-Prasbar kollha ta' Concetto Morenton illi huwa ktieb ta' Trevor Zara. Nimmaġina illi intom irċevejtuhom u saħansitra qrajtuhom xi ftit. Biex nieħu spunt minna din l-istorja jiena kien hemm parti fejn il-kappillan għamel kartellun daqsix fuq it-tuntir biex jinfurmhom lir-residenti tar-raħal tiegħu illi il-Ħadd kien se jkun hemm fira. Normalment il-fira tar-raħal, jiġifieri normalment tkun pereżempju xi lejla Maltija, jew pereżempju jekk nieħdu l-birgu il-lejla tal-birgu jum ir-raħal tiegħu il-birgu jkun li jismu Birgu Fest. Naf li l-Kalkara għandhom jum il-Kalkara pereżempju, aħna Bormla għandna wkoll għandna jum Bormla jidhirli xi Novembru tkun. Jiġifieri kull raħal jew belt tiċċelebra ġurnata waħda mill-kalendarju tas-sena għal iddedikata r-raħal tagħha. Issa, hawnhekk għandi biċċa mis-silta li hemm f'din l-istorja, f'dan il-kapitlu. Ħanaqraħilkom daqsxejn. Qodwa waħda fil-misraħ ta' biswit il-Knisja, der kartellun daqsix, bitri mlewna, jiġifieri b'ħafna kuluri, imlewna, ġemm il-kelma lewn. Tpinġija matul ukollu u salt tlellix ieħor. Nhar il-Ħadd se jkollna l-fira, qalu xi wħud mill-irawħ. U hekk kien. Għax is-sibt fil-għodu il-kappillan ħeġġet lin-nies biex jieħdu sehem fil-fira li kellha ssir bris il-Knisja. Mela hawnhekk f'dan ir-raħal għandna nistgħu nieħdu spunt għall-avviż tagħna. Se tiġi organizzata fira. Meta ngħidu fira jiġifieri jkun hemm pjazza fija in-nies jistgħu jiltaqgħu ir-residenti tar-raħal ħafna drabi, jistgħu jilabu lob, ikun hemm ħafna lob bl-irdieden u bir-rulini fejn jirbħu anke annimali jew anke rigali oħrajn u prattikament ikunu nistgħu jiġifieri jiċċelebraw din il-lejla flimkien. Ikun hemm ħafna attivitajiet. Issa, għal daqstant jien se nkun qed nagħmel referenza għal din l-istorja sabiex magħkom u quddiemkom nikteb dan l-avviż.
Avvis illi se jkun dwar il-fira tal-raħal ta' fejn joqogħdu dawn kunċettu marinton. Se nimxi issa għall-slide li jmiss. U hawnhekk għandi it-task illi se nkun qegħdin naħdmu flimkien. Mela, immaġina li inti l-kappillan tal-Knisja. Ta' din l-istorja ovvjament. Ikteb avviż li se jidher fuq it-tsuntir tal-Knisja sabiex tħeġġeġ li residenti jattendu għall-fira tar-raħal. Spjega l-attivitajiet li se jkun hemm u se jkun qed jiġri minn flus ir-residenti stess. Mela, jekk inti qrajt l-istorja b'mod tajjeb, għandek tiftakar illi l-flus illi kienu se jinġabru minn daw il-lob illi kienu se jiġu organizzati kienu se jmorru għall-Knisja stess. Ok? Apparti minn hekk hemm ukoll referenza l-ħafna lob illi kienu se jiġu organizzati matul din il-fira, pereżempju jsemmi l-irdiden, ir-rulini, il-lob ta' ċriki, pereżempju, kienu se jintrebħu fnik, tjur u rigalli oħrajn. Fil-każ erġu drua ftit l-istorja x'inkella jekk ma nkunux qrajna ma nistgħux nikdbu. Alright? Mela. Importanti illi, din hija importanti ħafna, importanti li hawnhekk nagħmlu referenza għal daw kollha. Mela, se nkun naf tal-limt għax, se nikteb min qed jibgħat l-avviż, se niżżel l-iskop tal-avviż, se niddeskrivi l-attivitajiet, se niżżel id-dettalji kollha li hemm bżonn, se nispjega min huwa mistieden. Issa hawnhekk jiena quddiemkom se nagħmel użu minn din. Biex bekk inkun nista, nispjegalkom daqsxejn kif tista tikteb avviż. Mela, fuq in-naħa tax-xelluk, jiena ktibtilkom x'għandu jkolli. Jiġifieri, se nikteb min qed jikteb l-avviż, se nikteb lil min qed nistieden, se ngħid x'inhi l-attività, se niżżel l-iskop tal-attività, se nispjega l-attivitajiet x'inhuma, se nikteb meta se ssir, se nikteb x'ħin se ssir, se niżżel fejn se ssir. U se nitlob lil kulħadd jattendi fl-aħħar mill-aħħar. Mela, ħanibdew ftit ftit. L-avviż jew għeridu aħna l-fira ġiet organizzata mill-parroċċa ta' ir-raħal stess, ġifri mill-Knisja stess. Mela jiena ma' tfal ta' klassi, ovvjament inti qatt ma tibda l-avviż billi tajt jien se norganizza, mhux inti, l-organizzazzjoni minn hi. Per eżempju, l-iskola primera tal-Birgu għandha pjaċir t-organizza. Il-Kunsill Lokali tal-Birgu għandu pjaċir jorganizza. U hawnhekk jiena se nibda bil ngħid il-parroċċa tar-raħal. Okay? Issa ovvjament ir-raħal ma nafx min huwa hawnhekk tajjeb ta' din l-istorja, però xorta se nirreferi għal min se jkun qed jagħmel l-avviż. Mela il-parroċċa tar-raħal għandha pjaċir, ovvjament. Aħna ma ngħidux pjaċir, imma pjaċir. Tajjeb, ta' nikdbuha, meta ngħidduha oraj toħroġ pjaċir, imma ta' nikdbuha pjaċir. Mela, il-parroċċa tar-raħal għandha pjaċir torganizza. Issa, fl-istorja daw organizzaw fira. Mela jien hekk se nagħmel. Mela, il-parroċċa tar-raħal għandha pjaċir torganizza fira. Issa, importanti tajdu jekk inħarsu lejn number 2, se nikteb lil min qed nistieden. Issa għal min hu dan l-avviż, issa ovvjament l-avviż huwa għar-residenti kollha li joqogħdu fir-raħal tiegħi. Mela il-parroċċ tar-raħal għandha pjaċir torganizza fira għar-residenti kollha tar-raħal ġveru. Mela għar-residenti kollha tar-raħal. Issa, ovvjament irridu ngħidu għalfejn ħa tiġi organizzata. Mela il-parroċċa tar-raħal għandha pjaċir torganizza fira għar-residenti kollha tar-raħal sabiex jew kellha blan li sabiex issa jinġabru ħanejt għalfejn qed isir jinġabru fondi għall-Knisja tar-raħal. Għall-Knisja tar-raħal. U dik se tkun l-ewwel sentenza tiegħi li tkun nomen daqsxejn twila. Mela ħanġu naqrawha ftit. Il-parroċċa tar-raħal għandha pjaċir torganizza fira
għal-residenti kolla tar-raħal sabiex jinġabru fondi għal-knisja tar-raħal. Mela, meta niddiskrivi l-attività, ġvan huwa sanna qisu number 5 għax għandna sen il-number 1 se niktab lil min qed se niktab min qed jikteb l-avviż hija l-paroċ tar-raħal. In-numru 2 se niktab lil min qed nistieden l-residenti kollha hux veru inkludajnija fl-avviż. Numru 3 se ngħid x'inhi l-attività hija fiera, tkellimna dwarha wkoll. Numru 4 se niżżel l-iskop tal-attività. Jiġifieri għalfejn qed issir? Qed issir biex jinġabru fondi, fondi huma flus, na? Għall-knisja tar-raħal. Issa, numru 5 importanti, se nispjega l-attivitajiet. Jiena nħobb nibda bil-kelma dakinhar. U koma, ħalli bekk inkun nista' nibda ikoll linking word l-ewwel net. Inkun nista' naqgħad ma' l-ewwel paragrafu u nkun nista' nibda niżżel l-attivitajiet se jkunu. Mela, skont l-istorja u anke ħafna tfal fi klassi qaluli pereżempju, illi se jkun hemm ħafna lob fejn fihom it-tfal residenti ġew hemm it-tfal se jirbħu ħafna rigali sbieħ. Tajdux se jirbħu t-tiġiġ u l-fnik, le, għajt li ħajirbħu rigali sbieħ. Imbagħad ħalli nagħtu eżempju, imma l-ewwel importanti ħafna illi ma nkunux speċifiċi, l-ewwel tkellem b'mod ġenerali, se jinġabru se jintrebħu rigali sbieħ. Mbagħad għajt xi eżempji ta' rigali se jkun hemm. Ma dakinhar ir-residenti issa jistgħu jipparteċipaw f'ħafna lob interessanti bħal, ħanati eżempju jiena, bħal bħal lob tar-rolini per eżempju u lob ta' ċriki, sabint l-għandi tletelleta għas jgħodu fejċu l-xin, ek ma' sax namele, ma' se jkolli waqqa dik l-elle, għax inti t-nejbi si sta' jkollu bħal lob ta' ċriki. Issa, lob l-irdiden, plural tal-addina u rulini. U ħafna oħrajn, ħalli inti ma tgħidix ħafna u ħafna oħrajn. Mela ħaġa naraw ftit, ħalli nkun ċertik ta' tajba. Dakinhar ir-residenti jistgħu jipparteċipaw f'ħafna lob interessanti bħal lob ta' ċriki, lob bl-irdiden u rulini u ħafna oħrajn. Issa, sabiex jirbħu rigali sbieħ bħal fnik, tjur u oħrajn. U ħallija hekk, ġifieri semmejt idejat imma semmejta vaga. Mela dakinhar ir-residenti jistgħu jipparteċipaw b'ħafna lob interessanti bħal lob ta' ċriki, lob l-irdiden u rulini u ħafna oħrajn. Hawnhekk għandi bżonn ikolli komara fil-fatt. Hawnhekk irid nagħmel koma għax ħadd break jiena ta' qed naqra sabiex jirbħu rigali sbieħ bħal fnik, tjur u oħrajn. Issa, ħafna tfal fi klassi semmew l-isma ser, aħna nistgħu wkoll ngħidu pereżempju li se jkun hemm ukoll min ibeħ l-ikel. Hemm forqu semmew kien hemm inħareġ bl-idea illi jinbijaw ħelu jew inkella ikel tradizzjonali fil-fatt fl-istorja tistemma dak li kien ibeħ l-imqaret pereżempju. Okej, mela, jiena ħan nuża l-kelma wkoll biex hekk naqgħad ma' is-sentenza li kelli fil-bidu. Ir-residenti jistgħu wkoll ir-residenti jistgħu wkoll, ħallina nkompli naqgħad. Issa, jixtru ħelu tradizzjonali li se jkun qed jinbigħ bi prezzijiet tajbin. Pereżempju, u ħa nagħti xi eżempji bħal l-imqaret u pudini ha pereżempju. Tajjeb, m'iniex taqsek tajjeb ta' fil-ħellu tradizzjonali. Issa, wara li nkun lestej dik, issa nista' nimxi għall-aħħar biċċa. Mela jiena in-numru 5 hawnhekk se nispjega l-attivitajiet ġa semmejthom, ħa naqrahom ftit nerġgħu. Dakinhar ir-residenti jistgħu jipparteċipaw f'ħafna lob interessanti bħal lob ta' ċriki, lob bl-irdiden u rulini u ħafna oħrajn.
sabiex jirbħu regali, mux regal, regal sbiħ, għamnek għandħal l-kelma I, bħal fnik, tjur uħrajn. Ir-residenti jistgħu wkoll jixtru ħelu tradizzjonali li se jkun qed jinbigħ bi prezzijiet tajbin bħall-imqara tobodini. Issa hawnhekk ħanamel numru 6, 7 u 8 u 9 wkoll, eh? Se nikteb meta ħassir, se nikteb x'ħin se ssir, se niżel fejn se ssir u se nitlob il kulħadd jattendi. Mela. Issa nkompli għall-liem issa u nisfel nżelaq xi iktar l-isfel, mela din l-attività jew for din il-fira pereżempju. Se tiġi organizzata organizzata nar sa fuq l-istor kemm il-ħadd wara żammini hekk il-ħadd 7 ta' Settembru pereżempju jiena vintaj data sewwa tista' tkun any other date. Fis-sitta ta' filgħaxija pereżempju ħafna drabi il-fira tkun filgħaxija. Alright? Fil-pjazza. Issa aħna semmejna l-kelma anke prinċipali minn niftakar fil-klass, jiġifieri jista' jkun hemm minn pjazza waħda ġo raħal, mela fil-pjazza prinċipali tar-raħal. Right? Għamel full stop u hawnhekk se ngħid l-importanti r-residenti jirdu jattendu, mela ir-residenti huma mħeġġa sabiex jattendu. Sabiex jattendu. U hawnhekk lesta. Jinti l-importanti dejjem taqgħod ma' il-kriterji tas-suċċess daw tgħix kemm jgħinukom. Mela ħalli ġandu ra daqsxejn magħkom biex naċċertaw ruħna li fimnija. Numru wieħed se nikteb min qed jikteb l-avviż. Il-paroċ tar-raħal hawnhekk se nimmarkaha b'kulur di aħmar biex nurikom numru wieħed fil-fatt għamilta. Għandha pjaċir torganizza fira, in-numru tlieta qed tgħidilkom ara se ngħid x'inhi l-attività mela fira. Hawnhekk ħamla b'kulur ieħor, blu pereżempju. Għar-residenti kollha tar-raħal se nikteb lil-min qed nistieden jiena, mela għar-residenti tar-raħal hawnhekk ara. Din ħamela b'kulur aħdar. Sabiex jinġabru fondi għall-Knisi tar-raħal u hawnhekk jinġabru fondi għal-Knisi tar-raħal dik fil-fatt hija n-numru 4 l-iskop tal-attività. Dakinhar ir-residenti jistgħu jipparteċipaw f'ħafna lob interessanti bħall-lob ta' ċriki. Lob bl-irdieden u rolini u ħafna oħrajn. Sabiex jirbħu regali sbieħ bħal fnik, tjur u oħrajn. Din qed nispjega n-numru 5. Qed nispjega l-attivitajiet. Ir-residenti jistgħu wkoll jixtru ħelu tradizzjonali li se jkun qed jinbih bi prezzijiet tajbin bħall-imqaret u pudini. Imbagħad hawn isfel ħandaħħal is-6, is-7, l-8 u n-9. Din il-fiera se tiġi organizzata nhar il-Ħadd 7 ta' Settembru. Tajjeb. Fis-sitta ta' filgħaxija, hawnhekk ħamla b'kulur orange pereżempju, fil-pjazza prinċipali tar-raħal hawnhekk daħħalt ukoll anke il-post. Ir-residenti, hawnhekk għandi żball, residenti, huma mħeġġa biex jattendu minn hawnhekk jiena qed nitlob, qed niffitta kważi il-min nixtiequ jattendi sabiex jattendi għal din għal dawn hemm l-attivitajiet li ħanorganizza. Mela importanti intom jekk qegħdin tiktbu dejjem irreferu għal kriterji tas-suċċess fil-fatt jiena se nkun qed nibadilkom ukoll anke nota hemm sabiex intom timxu magħha għax hija importanti ħafna. Jekk joroġ avviż fil-benchmark huwa ħafif ħafna. Jekk inti tkun taf x'għandu jkollu avviż, allura tkun faċla kemm inti biex inti tikteb l-avviż tiegħek. Alright, dak huwa l-avviż illi ktibna flimkien. Importanti ħafna li meta nikdbu l-avviż dejjem inżommu il-kriterji tas-suċċess f'moħħna, eh? Importanti ħafna nagħmlu referenza għal daw kollha biex żgur l-avviż ikollu l-elementi kollha li għandu bżonn. Issa jien ovvjament biex ngħinkom ftit, jiena wkoll se nkun qed intikom din in-nota hawnhekk għandkom mhux biss xi fisser avviż. Imma għandkom ukoll issu dak jgħidulu graphic organizer fejn jiena qisu għandi kliem illi jistgħu jintużaw f'kull avviż li nikteb, jiġifieri irrelevanti x'ikun it-title. U hawnhekk ara min qed jorganizza, għal min, għaliex qed issir l-attività, x'se jiġri, x'ser nagħmlu u id-data li ħinu l-post, jiġifieri anke ċertu spelling, ilħqu studjawh minn qabel, ħalli waqt l-eżam ma tagħmlu żbali. Ok, u jekk inqalleb għat-tieni paġna, hawnhekk għandi żewġ eżempji ta' avviżi. Għandi waħda fuq qari ta' tfal u għandi oħra fuq Car Free Day. Tajjeb?
Iġifieri intom importanti il meta tistudjaw taqraw anka l-eżempji, il-modelli biex tiktbuha f'vistajjeb ta'. Okej, mela, dik kienet il-lezzjoni ta' kif tikteb avviż. Tistgħu tippratikaw intom għalkemm jiena se nkun qed intikom anke xi titli l qudiem. Importanti ħafna illi dejjem tirreferu għal dan il-filmat għan-nota kif ukoll għall-eżempji sabiex tkunu tistgħu tiktbuha f'vistajjeb ta'. Grazzi ħafna u narakom dalwaqt. Auguri għal-ġurnata mill-isbaħ. Ciao ciao!